Is-sena l-oħra Malta irreġistrat l-iktar rata baxxa ta' nies f'riskju tal-faqar mill-2016 l-hawn, skont ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Is-sena l-oħra dawk li jinsabu fir-riskju tal-faqar naqsu b'0.2% għal 16.7% meta mqabbel ma' sena qabel. Ħareġ ukoll ir-rata ta' nies f'riskju tal-faqar jew esklużjoni soċjali naqset b'0.2% meta mqabbel ma' sena qabel għal 20.1%. Dan fil-waqt li r-rata fl-2013 kienet ta' 24.6% li tfisser differenza ta' 4.5% meta mqabbel ma' 10 snin ilu. Fi-stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal ġie nnutat li dħul li jinħaddem fuq dan il-kalkolu kien ta' kważi 10,900 euro, meta 10 snin ilu dan kien jgħod għal madwar 7,000 euro. Dak iż-żmien kien hemm 65,000 persuna li jaqgħu taħt dan il-limitu, waqt li llum fadal biss 18,000 persuna li jinsabu taħt dan il-limitu. Fl-istess qarrija ġie nnutat li l-progress fil-ġlieda kontra l-faqar jidher ukoll mill-fatt li eluf ta' nies imxew mill-faxex l-aktar baxxi lejn faxex ogħla ta' dħul. Kien hemm titjib b'saħħtu fi dħul gross ta' kull familja kif ukoll fi dħul disponibbli ras għar ras wara il-ħlas tat-taxxa, hekk kif is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 6.8%. Fil-fatt id-dħul medju disponibbli tal-familji żdied għal kważi 34,900 euro meta fl-2013 kien ta' 23,500 euro, żieda ta' kważi 50%. Fl-istqarrija ġie nnutat li kien hemm tnaqqis fl-att ta' dawk li jaqilgħu inqas fil-faxxa ta' bejk dawk li jaqilgħu inqas minn 7,260 euro u dawk li jaqilgħu inqas minn 10,900 euro. Ġie spjegat li kien hemm tnaqqis fir-rata tal-faqar fost familji bi dħul disponibbli u li jinkludi il-benefiċċji tal-anzjani u jeskludi l-għajnuna soċjali. Kien hemm tnaqqis ukoll fost familji li dħul tagħhom jeskludi l-għajnuna soċjali. Kien hemm titjib ukoll fost dawk il-familji li għandhom tfal dipendenti u anke iż-żgħażagħ ta' inqas minn 18-il sena kienu inqas f'riskju ta' faqar is-sena l-oħra. Din l-istatistika tal-NSO ġiet irreġistrata fi żmien meta pajjiżna kien qiegħed jirkupra minn pandemija globali u bdiet gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha kriżi internazzjonali bla preċedent. F'reazzjoni għal din l-istatistika, il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li jinsab sodisfatt li l-politika tal-Gvern qed tħalli r-riżultati, speċjalment meta tqis li xahrejn ilu kienet ħarġet statistika oħra li turi tnaqqis konsiderevoli fid-deprivazzjoni materjali u severa. Intant fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela osserva li minkejja il-pandemija id-dħul medju tal-familji f'Malta żdied b'aktar minn 2,200 euro. Innota wkoll li l-att ta' dawk fir-riskju tal-faqar huwa l-inqas li ġie irreġistrat mill-2016 l-hawn. Dr. Abela saħaq li l-Gvern immexxi minnu se jkompli idaħħal miżuri li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin.